Fi ftit ġimgħat oħra pajjiżna jidħol fit-tieni sena mindu beda jiġġieled il-pandemija tal-COVID-19. Bl-ewwel xahar ta' din is-sena jġib miegħu restrizzjonijiet ġodda. Dan hekk kif mis-17 ta' Jannar, bars, ristoranti, gyms, spas, kazinos, snack bars, pools, clubs, cinemas, teatri, attivitajiet sportivi u kwalunkwe attività oħra huma aċċessibbli biss għal min għandu ċertifikat validu tal-vaċċin. Restrizzjonijiet li ġabbu magħhom opinjonijiet varji uħud ma jemnux li dan hu ġust, filwaqt li oħrajn ma jixtiequx li dawn il-miżuri jitneħħew għalissa hekk kif iħossuhom iktar protetti. Fl-aħħar jiem daħlu fis-seħħ restrizzjonijiet marbuta mal-COVID fejn jitlu l-istabbilimenti. In-nies dawn ir-restrizzjonijiet affettwawhom? Ejjew naraw. Ir-restrizzjonijiet marbuta mal-COVID biex tidħol fi-stabbilimenti affettwawk? Jiena no, I like them. Ħażina xorta jkollhom l-ispejjeż in-niesu tal-ħwienet. Jiena ma qasab biss affettwani ta' imħabba li jiena vvaċinat u nidħol kollum kien. Mhux daqshekk lex tiddur madwarhom. Idejquni għaliex għajmin ħossok anke forsi nsajt kard id-dar ma sax tidħol. Antipatki. Ma tantx effettwali ta'. Le ta' sissa. U rajt li ma jitneħħewx, they're taking care of our health. Fajt imxu ħafna iktar quddiem issa fuq il-pandemija. Naħseb li għandhom jilaxxaw daqsxejn iktar. U l-istess għal-booster fejn uħud jaqblu li kull individwu għandu jieħdu, b'oħrajn jemnu li m'għandhomx ikunu obbligati jieħduh biex ikunu jistgħu jieħdu sehem f'ċerti attivitajiet. Taqbel li tittieħed il-booster? Ifhimni, jekk l-awtoritajiet jgħidu li jridu nagħmlu hekk nagħmlu hekk. Iva ta' x'toħodha. Għal-ħares a small country like ours kollha nintlew bil-Mart. Sewa ġifriva, iridu jieħdu naqra ħsieb hemmhekk. Iva ta'. Taqbel mal-booster li tittieħed? Iva, ma mhux ir-rabba waħda. Sa-tielet naħseb. Jien ħadtu, hija naħseb. Imma naħseb issa daqshekk. It will be too much to have 4 in 2 years. Jiena ħadtu l-booster u ħadtu għax obbligata biex tieħdu biex issiefer u biex tidħol ġew dawn l-affarijiet. Kieku ma kontx obbligat? Ma kontx nieħdu. U 99% it-triwieq għaw raba wieħed ma neħdux. Huwa fatt li ħafna jinsabu ħerqana biex jerġgħu lura n-normalità li konna mdorrijin biha qabel din il-pandemija affettwat il-ħajja ta' kulħadd. U tixtieq li mmorru lura n-normalità li konna nafu qabel il-pandemija? Kieku famuża hu. Ma nixtieqx li jibqgħu ifhimni ħaniġu għan-normalità. Jien naħseb li d-dinja ma tistax tarġa' tiġi kif kienet. Qed tifhem? Dan xokk għal kulħadd u naħseb li ngħixu miegħu. Mhux qatt jixtieq li jmur qabel il-pandemija. Everyone does. Niġu għan-normal, għax in-nies hekk iridu. Kristin Mamo għal Net News mill-Belt Valletta.